Okamura Satoshi ta' 31 sena mill-Ġappun u li jaħdem ma' kumpanija tal-gaming f'Malta wieġeb ħati brabta mal-qtil tal-qtates fl-akkwati ta' taslima li kienu qed isiru f'dawn l-aħħar xhur. Fil-qorti quddiem il-Maġistrat Nadine Santlija, il-prosekuzzjoni spjegat kif mill-filmati tas-CCTV indunaw li l-akkużat jgħix fl-istess inħawi f'taslima fejn kienu qed isiru r-rejati. Bejn il-lejl tal-31 ta' Lulju u l-ewwel ta' Wissu, il-Pulizija waqfu l-akkużat fit-Triq Manuel Dimek ta' Sliema u sar strip search. Minn din it-tfittxija fil-bwitt tiegħu sabu l-ingwanti li kienu ntużaw fil-qtil ta' wieħed mill-qtates kif ukoll ikel tal-qtates li deru wkoll fuq il-filmati ta' CCTV ta' Ġunju fejn wara li l-akkużat qatel qattus der joħroġ ikel tal-qtates mill-butt tiegħu biex jiġbed lejh qattus ieħor. Il-Pulizija fittxew ukoll fir-residenza tiegħu fejn sabu l-istess ħwejjeġ li der li kien liebes fuq il-filmati. L-akkużat wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u l-Maġistrat ordnat biex isir pre-sentencing report fuq talba tad-difiża mmexxija minn Dr. Janika Barbara Sant mill-għajnuna legali. Dan se jsir biex il-qorti tkun tista' tevalwa iċ-ċirkostanzi kollha qabel ma tagħti l-pjena. Il-każ jissokta fil-15 ta' Settembru.